L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Fir-rapport mill-espert indipendenti ta' Fitch li ġie ppubblikat il-ġimgħa filgħaxija ġie spjegat kif dan ir-rating huwa sostnut minn dħul qawwi flimkien ma' track record ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu saħansitra sa minn qabel il-pandemija u tnaqqis fid-dejn pubbliku. Fl-analiżi tagħhom Fitch rimarkaw li l-prodott gross domestiku mistenni jikber bi 3.5% fl-2022. Biex bekk għalkemm ftit inqas minn dak proġettat xurilu xorta jisboq sew it-tkabbir proġettat għal medja Ewropea ta' bejn 0.6% u 1.6%. Fitch iżidu kif l-akbar fattur wara tkabbir ekonomiku kien livell qawwi ta' konsum u esportazzjoni. Isostnu li l-konsum privat huwa dovut għal żewġ fatturi. Il-miżuri tal-Gvern żammew il-prezz tal-enerġija stabbli kif ukoll it-titjib fil-pagi. Il-qatt ukoll laħaq livell minimu storiku. Fitch tbassar ukoll li d-dejn pubbliku se jibqa' relattivament stabbli tul din is-sena. Fil-fatt il-pis tad-dejn pubbliku huwa mbassar li se jibqa' sew taħt is-60% tal-ġid nazzjonali. Dan minkejja li Fitch ibassru li l-Gvern se jkun qiegħed iżid sewwa l-ispiża soċjali ħalli jkun ta' għajnuna għall-familji. Dwar il-qasam tas-saltna ta' dritt Fitch jikkonkludu wkoll li pajjiżna għandu rule of law effettiva u livell baxx ta' korruzzjoni. B'reazzjoni għal dan ir-rapport, il-Prim Ministru Robert Tabella fuq Twitter sostna li minkejja sitwazzjoni ta' ekonomija globali li sejra l-ar, pajjiżna xorta waħda qed imur aħjar minn ekonomiji oħra bl-istess rata ta' klassifikazzjoni. Dr. Tabella sostna wkoll li l-politika ta' dan il-Gvern brabta mal-qasam tal-enerġija qed iżid il-kompetittività tal-kumpaniji fil-waqt li ssostni l-konsum tal-familji. Il-Prim Ministru konkluda li fil-budget li jmiss dan il-Gvern se jibqa' jibni fuq it-tajjeb li hemm favur il-ġid komuni.